Nerġgħu nilqawkom lura magħna wara li rajna dak il-klip, infakrukom ninsabu ġewwa l-Arja Club San Ġwan, hawnhekk hawn festa familja imtella mill-Fondazzjoni Rise Ban Wieħed. Qegħdin maratona ta' kant, maratona ta' sfinu, maratona ta' familja hawnhekk biex niġbru l-flus għal inmates li qegħdin ġewwa l-faċċi tal-korrettiva ta' Kordin qed jiskontaw is-sentenza tagħhom u ħafna minnhom ukoll ikunu waslu biex joħorġu. L-Fondazzjoni Rise taħseb f'dawn hemmhekk biex jerġgħu joħorġu lura jerġgħu jingħaqdu magħna fis-soċjetà. Importanti wkoll ħafna li aħna li qegħdin hawn barra aħna wkoll nerġgħu nilqawhom lura, iva nilqawhom lura fid-dinja tax-xogħol, nilqawhom lura fis-soċjetà tagħna. Importanti wara kollox dawn huma bħali u bħalek li qegħdin tarana u l-Fondazzjoni Rise infatti wkoll qegħdin tagħmel din id-dar skop verament tajjeb biex bekk dawk li jkunu skontaw is-sentenza tagħhom u ħerġi ikollhom ukoll minn fejn jerġgħu jibdew biex jintegraw ruhom għal din is-soċjetà. It-telefons jibqgħu għaddejjin in-numri miktubin bid-donazzjonijiet fejn inti li qegħdin issegwina fuq it-televiżjoni lokali tkun tista' wkoll iċċempel biex dejjem tgħin lilna inkabru din is-somma fadlilna maratona jekk min issejra żball sa xi-11 ta' bil-lejl, ġifieri importanti li rridu naraw is-somma dejjem tiela. U ħafna nies fostna wkoll li ġejna hawnhekk biex nagħtu lantana, inti li għati d-dar għati lantijak ukoll billi iċċempel. U kif għattilkom ħanaddu għal aktar u aktar spektaklu ħdejja għaw Kristabel ewwel nett nilqawk magħna ma' din il-familja wkoll. U Kristabel infatti għadha kemm illonċjajt album ġdid, u xek nasab ħajbidlulek il-mike, mela, għadha kemm introduċejt album ġdid u xek, kullum ħattina żewġ covers minnu. Għadni kemm ħriġt CD bi 15 kanzunetta, kollha kanzunetti folkloristiċi Maltin, huma kanzunetti li ħafna mill-telespettatori jafuhom, 12 minnhom huma covers u 3 mill-kanzunetti huma kanzunetti oriġinali li parteċipajt bihom fl-Anja tal-Poplu. Jiena joġobni ħafna xettajt jafuhom il-Maltin. Kemm hu importanti biex anke daw it-tfal, jien għandi tifla tiegħi ġifieri tkanta wkoll importanti li jkantaw ukoll bil-lingwa Maltija. Dik hija l-lingwa tagħna importanti. U daw kanzunetti li huma antiki però kanzunetti li ma jmutu qatt. Is-CD jismu Bitzilla u issa l-qudiem ħajkun għal-bejħ fil-ħwienet ukoll. Mela, nawguralek aktar suċċess fidejk għal daw iż-żewġ songs. Sakemm qed tkun qed kanta Kristabel ħanerġa' nfakkarkom 51-50-20-80 għal donazzjoni ta' €5, 51-620-070 għal donazzjoni ta' €10, 51-70-20-86 għal donazzjoni ta' €15 jew inkella SMS għal €2.33 fuq 5-6-1-7-3-5-2. Fidej Kristabel. Grazzi. Magħrufa b'tal-Latini bil-wienek kollhom ġmiel, il-Malta għawdex taqqat qalb waħda tnejn flimkien u ġejja u sejra tferra il-mewġ bajdani u kbir. Darba u trejn tinqabad f'baħar qawwi u krudil. Mewweġ dajsa tagħna fuq baħar kaħlani u nir ta' kuljum narak jinħirġa' minn ta' Malta il-port il-kbir tofroq dritta Natasha, xintaqsam minn ġol fliku fejn xewqet il-edewa jarquk kull darba ridu. Dan kien fi żmien il-gwerra x'in kont twettaq il-ħidma kont tiġi mbombardjata tal-għadu tkun il-vittma. Mewweġ dajsa tagħna fuq baħar ta' kuljum
fis-siġar u lolli immur sabiex naqla lejxin spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'witi l-asfel u jinżlu f'witi l-asfel f'dawk il-ġranet sbieħ nies għall-passiġġati jiġu għall-mistrieħ raba stingat bis riservat għall-isniter u il-klib tal-kaċċatur żmien il-gamin wara l-maħriet naħdmu fiskiet l-aħħar bidwi f'witi l-asfel u għal-bebbux jew fjuri satar minn ġol-blat jinżlu f'witi l-asfel jiġu nar taħat għal-bebbux jew fjuri satar minn ġol-blat jinżlu f'witi l-asfel jiġu nar taħat kien saġun kemm bata l-frott u għal-ħidmieti xi prezz dawn l-aħħar jiem kont ftit għajjien spiċċaw l-uliet jaħdmu fl-ibliet l-aħħar bidwi f'witi l-asfel u Proset hemmhekk u grazzi lil